Sakemm id-deputat Laburista Rosianne Cutajar tibqa' hemm se tkompli ssir ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna. F'dan il-pajjiż fl-aħħar snin ġew ħafna affarijiet illi tabnu reputazzjoni ta' Malta u quddiem dan kollu pajjiżna għandu Prim Ministru li baqa' jiddefendi lill-Ministri u lill-membri tal-Kabinett. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech f'intervent telefoniku li għamel il-ħadd filgħodu fuq Net FM. Issa ma fadlem ebda tri oħra li tagħmel dak li huwa onorabbli jekk le il-Prim Ministru jekk verament irid il-ġid tal-pajjiż, irid iwarrab lil Rosianne Cutajar. Imma jrid ikun ukoll jieħu l-commitment illi jippubblika propju dan ir-rapport tal-Kummissarju. Altrimenti it-trasparenza fil-politika li tant jgħidu li jemmnu fiha ikomplu ma jwettquha qatt. Iktar kmieni din il-ġimgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista indirizza l-laqgħa tal-MCSD kif bħalissa pajjiżna għaddej minn mument fejn kulħadd għandu jingħaqad flimkien kawża ta' dak illi ġabna fih Gvern Laburista minħabba l-grey listing tal-FATF li huwa ċertifikat ħażin għal Malta. U waqa' li quddiem dan kollu l-Oppożizzjoni qed tagħmel il-parti tagħha sabiex pajjiżna jerġa' jkollu reputazzjoni li tant ixraqlu. Il-Partit Nazzjonalista jaħseb u jħoss illi biex aħna noħorġu minn din il-lista l-griża issa li falla il-Gvern Laburista jrid ikun il-Partit Nazzjonalista li jkompli jagħti semu, jagħti kredibilità lil proċess u allura qed joffri u baqa' joffri l-għajnuna biex dan ikun jista' jsir. Dwar il-pjan ta' rkupru l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern għandu jagħti każ l-Oppożizzjoni u jisma' dak li qed jgħidulu l-imsieħba soċjali dan sabiex pajjiżna jagħmel aħjar użu minn dawn il-fondi u li dawn il-fondi jaslu għand kulħadd. Rigward il-pjan ta' rkupru aħna għedna illi dan mhuwiex ambizzjuż. Qegħdin ngħidu illi għati kax qegħdin ngħidulek aħna u ħsieb illi il-flus jintefqu sabiex jaslu għand kulħadd. Mhux jaslu għand ftit nies, mhux jaslu għand ftit kumpaniji kbar, imma jaslu għand negozji żgħar, jaslu fil-bwiet taċ-ċittadini kollha. Grech fakkar kif din il-ġimgħa fil-Parlament il-Prim Ministru lanqas biss kien preżenti biex jisma' dak li għandha xi tgħid l-Oppożizzjoni dwar dawn il-fondi. Dwar l-IVF huwa qal li issa l-Gvern irrikonoxxa dak li qal il-Partit Nazzjonalista kif il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li mediċina li tingħata għall-IVF mis-sena d-dieħla se tibda tingħata b'xejn. Fakkar kif kien hu stess li ftit tal-ġimgħat ilu wieħed li l-proċess kollu tal-IVF inkluż il-mediċini jingħataw b'xejn minn Gvern Nazzjonalista. Grech fakkar kif il-Partit Laburista mhux vera jemmel li jrid juża l-politika biex jagħmel ġid lill-poplu. Fuq in-naħa l-oħra hemm il-Partit Nazzjonalista li fiċ-ċentru tal-politika tiegħu hemm il-bniedem. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa l-oħra hija kontinwament jiġi mdawwal kif jista' jagħmel il-ġid billi jidentifika x'inhuma l-issues tal-individwi, tal-kumpaniji, tal-businessmen, tal-pensjonanti, tal-għalliema, ta' kull min b'xi mod f'dan il-pajjiż għandu bżonn itejjeb il-qagħda tiegħu. U qiegħed dejjem jara kif joħroġ proposti differenti għaliex irid il-ġid lin-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li nhar is-Sibt li ġej se jingħata bidu għal Kunsill Ġenerali fejn permezz ta' parteċipazzjoni wiesa se jkun hemm iktar tiġdid hekk kif il-Partit Nazzjonalista jrid biss li jkun hemm il-ġid f'pajjiżna, ġid li jgawdu minnu kulħadd. Dan il-partit mhuwiex il-partit tal-ftit imma kif dejjem kien il-partit tal-ħafna, il-partit ta' dawk illi jridu biss ġid lil dan il-pajjiż u ġid lil persuni illi jgħixu fih. Marija Franca Lanza, Net News.